Sorsi li għandu One News fl-Ungerija jiżvelaw kif il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Ungeriż jinsab f'kuntatt mal-awtoritajiet Maltin sabiex iż-żewġ titfal tal-mara Tamara ta' 17 sena u Nasfa ta' 5 snin jittieħdu lejn l-Ungerija mal-familja tal-om. L-istess sorsi qalu li l-Gvern Ungeriż jinsab ikkonċentrat fuq is-sigurtà tat-tfal f'dan il-mument diffiċli għalihom li tilfu lill-ommhom Yvette Gajda ta' 38 sena u lil missierhom Laszlo Marton ta' 45 sena li se jkun qed jiffaċċja akkużi kriminali ta' qtil f'Malta. Intant il-medja Ungeriża qed issegwi minn qrib dan il-każ, hekk kif anke filmati ta' One News qegħdin jixxandru fuq stazzjonijiet tal-aħbarijiet fl-Ungerija. Skont rapporti fl-Ungerija intqal illi Yvette Gajda u Laszlo Marton kienu jiġġieldu ta' spiss minħabba l-problemi finanzjarji li kellhom, għalkemm filgħaxija kienu iqattawha jixorbu. Apparti l-problemi finanzjarji, il-koppja kienu ta' spiss ikollhom xi jgħidu għaliex ir-raġel kien jgħid għaliha. Skont ir-rapporti fil-medja Ungeriża il-ġirien ġew irrapportati illi jgħidu illi Yvette kienet ta' spiss toqgħod bil-wieqfa fil-gallerija tal-appartament fit-triq Efesu f'San Pawl il-Baħar liebsa b'mod provokattiv u ir-raġel tagħha Laszlo ma kienx jittollera dan. Il-koppja kienet ġiet tgħix Malta f'Mejju illi għadda u marret toqgħod maż-żewġ titfal tagħha f'St. Paul's Court fit-triq Efesu f'San Pawl il-Baħar u ma kienu qegħdin jippjanaw illi fi żmien il-miliet jitilqu minn pajjiżna sabiex ikomplu jgħixu l-Ingilterra. Intant, Laszlo Marton ta' 45 sena għadwat jinżamm taħt osservazzjoni fl-isptar Mater Dei fejn malli ikun irrilaxxat mistenni jitressa l-qorti u jkun akkużat biqtil. Meta il-pulizija waslu fuq il-post nhar it-tlieta illi għaddew huma sabu lil mara Fadira Dem mitluqa fl-art fil-kuritur tal-appartament u lir-raġel qrib tagħha bl-imqas li ntuża ħdejhom. B'kollox il-mara qalat madwar 60 daqqa ta' mqas.